Merħba tfal, kif intom? Nispera li tinsabu tajbin. Jiena Karolina. Bħalissa qed infittex il-ġiżirana l-ħadra tiegħi. Rajtu għax imkien? Le? Ħammur nfittxa ġol kamra tiegħi. Ċaw tfal għalissa. X'inhi tfittex Karolina? Il-ġiżirana hux qalet? Tgħidx tambija. Wuf wuf wuf. U dal-kelb min taħsbu li hu tfal. Ejjew naraw. Il-ktieb tal-lum jismu Karolina u l-ġiżirana maġika. Huwa kitba ta' Annalise Busuttil u diżinji ta' Matthew Stroud. Pubblikazzjoni ta' Bidiel flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Ħanaqraw il-ħarsetta. Fejn il-ġiżirana l-ħadra? Għandi bżonna malajr, tgħid Karolina, għaliex riedet il-ġiżirana l-ħadra, x'kellha daqshekk speċjali u għaliex rieditha malajr. X'taħsbu intkom? Karolina hija tifla ta' 9 snin, tifla bħalek u bħali, imma għandha poter uniku. Karolina għandha ġiżirana speċjali li meta tilbisha tinbidel f'kelba ċkejkna u l-ġiżirana ssir kullar. Kienet ġurnata sabiħa u Karolina ppreparat ruħha għall-missjoni li kellha. Marret tiġri fil-kamra biex tilbes il-ġiżirana u tinbidel f'kelba. Libset il-ġiżirana u ħabta u sabta il-maġija seħħet bħas-soltu. Wuf wuf! Minn fejn dħalt int? Kixxi kixxi! Karolina nsiet li bħal dakinhar kienet tmur Rożi nadda fid-dar, miskina x'qatatata. Karolina tilqet tiġri l-barra. Il-kelba tan-nannu Joe għamlet jumejn ma tiekol xejn u n-nannu kien veru inkwetat. L-ebda tabib tal-annimali ma seta' jsib xi ġrala l-kelba. Karolina qabdet it-triq li tagħti għad-dar tan-nannu Joe. Fit-triq selmet lill-kelb ta' Sidor u nebħet tnejn lill-qattusa antipatika ta' Marija. X'in waslet għand in-nannu sabet lill-kelba imrekna ġorokna fil-ġnien u marret tkellimha ħalli tara xi ġrala. Tlift il-ballun favorit tiegħi, qaltilha mbikma, kikka l-kelba. Il-kuluri tiegħu huma isfar, aħdar u aħmar. Nixtieq noħroġ infittxu, imma m'għandix permess noħroġ mill-ġnien waħdi. Tibżax, qaltilha Karolina, b'xi mod insibulek jien. Karolina bdiet mill-ġnien tal-ġara tan-nannu, imma ma sabitux. Fitxet fil-ġonna kollha tat-triq u ttawlet fuq il-bjut tad-djar ukoll. Kienet kważi qatet qalba meta rat li ċkejken Jack, tifel ta' 5 snin jilgħab bil-ballun u jitħaq kull darba li jollih il fuq. Karolina telqet tiġri lejn Jack u meta dan olla l-ballun ħatfitulu u kienet se titlaq tiġri għalant kikka. Imma waqfet meta rat lil Jack jibki. It-tifel irrajnieh bidmuh li beka. Karolina nħasdet u ġiet bejn ħaltejn x'taqbad tagħmel. Imbagħad ġietha idea. Ġriet kemm felħet lejn dara u qabdet il-ballun favorit tagħha. Kien sabiħ ferm tal-lewn ċelesti bit-tikek roża. Il-ballun tagħha marret tagħtih lil Jack biex ma jibqax jibki. It-tifel tgħid kemm ħa gost bih, għamel xi ħin jilgħab mal-kelba
sakemm għaddielu donnu nesa l-ballun ta' kikka. Hekk Karolina setet tagħti l-ballun ieħor lill-kelba tan-nannu. Kikka ferħet ħafna bil-ballun u waqfet mill-bikiji wkoll. Reġgħet bdiet tiġri mal-ġnien kollu taqbeż tola u tferfer demba. Issa Karolina setet tmur id-dar kuntenta. Il-missjoni tagħha kienet kompluta. Neħħiet il-ġiżirana u reġgħet saret tifla. L-għada Karolina iltaqat ma' Jack fil-ġnien pubbliku. Stedina tilgħab miegħu bil-ballun iċ-ċelesti bit-tikek roża. Tant ra ferħana titfa' u tilqa' l-ballun li Jack ried jagħtihula. Ma tarax qaltlu u int biex ser tilgħab. Oġbitkom tfal, mur għajdlu l-Jack li kien il-ballun tagħha. Tfal, issa ħansaqsikom xi ftit mistoqsijiet u nixtieq li intom tweġbuhom u tibatulna l-email bħas-soltu. Mela tistgħu twieġbu billi tiktbu xi paragrafu jew inkella sentenzi li twieġbu dawn il-mistoqsijiet. Kieku kellek ġiżirana bħal ta' Karolina, liema annimal kont tinbidel fih? Kif kont qatta l-ġurnata tiegħek? Karolina għenet lill-kelba tan-nannu tħoss aħjar. Inti qatt tagħmilt xi ħaġa tajba l ħaddieħor, kif ħassejtek wara? Mela ħanerġa' nsaqsikom il-mistoqsijiet u kif għedtilkom tistgħu tiktbu xi paragrafu jew inkella sentenza biex twieġbu dawn il-mistoqsijiet. Sentenzi. Kieku kellek ġiżirana bħal ta' Karolina, liema annimal kont tinbidel fih? Kif kont qatta l-ġurnata tiegħek? Karolina għenet lill-kelba tan-nannu tħoss aħjar. Inti qatt tagħmilt xi ħaġa tajba l ħaddieħor, kif ħassejtek wara? Issa tfal ħantikom xi ftit informazzjoni kif għandek tieħu ħsieb il-kelb tiegħek. Sib post protett u nadif biex jgħix fih il-kelb. Dan irid ikun il-bogħod minn kull periklu. Dejjem żomm skutell l-ilma nadif biex il-kelb ikun jista' jixrob. Ibdel l-ilma spiss, speċjalment fis-sajf. Itimgħu ikel bnin biex tippreveni l-obeżità u l-mart. Il-veterinarju huwa meħtieġ biex jipprovdi kull informazzjoni li għandek bżonn biex tieħu ħsieb il-kelb tiegħek. Qis li tagħmel appuntamenti regolari u li tissigura li l-kelb jieħu t-tilqim neċessarju. U parir ukoll jekk tkun se ssiefer jew tivvjaġġa bil-kelb ħalli tassigura li jkollu vjaġġ sikur u pjaċevoli. Ikkomunika mal-kelb biex b'hekk tiżviluppa relazzjoni ta' fiduċja miegħu. Dan jgħin biex tinduna mill-ewwel jekk il-kelb ikunx qed iħossu tajjeb jew jekk hux qed jagħmel xi ħaġa differenti mis-soltu. Ħarreġ lill-kelb jobdi xi kmand żgħir u ibqa' żid ftit ftit l-ordnijiet. Jekk iżżomm lill-kelb sikur u jgħix ħajja twila u feliċi. Huwa importanti li tistaqsi lill-veterinarju kif għandek tieħu ħsieb il-kura tas-snien tal-kelb, speċjalment jekk qed ikun barra u jista' jgerrem xi oġġetti li jsib. Għamel mezz li tgawdi l-kelb u li hu jgawdi ħinu miegħek. Ipprovdi opportunitajiet biex il-kelb jagħmel biżżejjed eżerċizzju u attivitajiet li jħobb. Mela tfal nispera li ħadtu gost b'din l-istorja ħelwa tagħna. Niltaqgħu għal storja oħra. Saħħa u ċaw.